Malta dieħla fl-2026 b'momentum favorija. Dan innutaħ id-deputat Prim-Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u Turiżmu Ian Burge f'kitba opinjoni fuq is-sit Love in Malta. Hawn qal kif għal Malta l-2025 kienet sena straordinarja li rat rekord ta' turisti, aktar konnettività ma' pajjiżi oħra u kooperazzjoni akbar mal-imsieħba fil-qasam. U kompla li dawn is-suċċessi kbar iġibu magħhom numru ta' sfidi, bl-akbar waħda tkun kif tikkonsolida tkabbir mingħajr ma titpoġġa pressa żejda fuq il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin u l-ambjent naturali. Però żied jgħid li Malta qed timxi bi prijoritajiet u riformi meħtieġa biex isem Malta jkompli jissaħħaħ fil-qasam turistiku globalment. Għal dan il-għan Burge elenka 8 miri li Malta se tkun qed taħdem fuqhom fl-2026. L-ewwel mira dik li Malta ma tibqax destinazzjoni ta' sajf biss, iżda li t-turisti jżuruha tul is-sena kollha permezz tal-promozzjoni tal-kultura, l-isport u l-lokalitajiet sbieħ li tgawdi minnhom Malta. Dan jingħaqad ukoll ma' turiżmu relatat ma' avvenimenti kbar li jittellaw f'pajjiżna. It-tieni mira dik li Malta għandha tibda toffri valur miżjud ma' esperjenzi li diġà huma eżistenti. Dan permezz tal-wirt storiku li kell it-talent lokali u l-ħajja fil-villaġġi. Mira oħra skont il-Ministru għat-Turiżmu hija dik li l-komunità stess tkun integrata bħala msieħba primarja fejn tiddiskuti l-mod ta' kif it-turiżmu jolqothom. Sa dan it-tant qal li pajjiżna qed jinvesti aktar fl-infrastruttura permezz ta' riġenerazzjoni ta' diversi postijiet fosthom fil-Birgu, Buġibba u Rabat. Fil-kitba tiegħu Burge qal il-konnettività bl-ajru tibqa' essenzjali. Hawn semma kif din is-sena Malta se tibda topera titira diretta minnu lejn New York li se ssaħħaħ ferm il-konnettività. Il-Ministru rimarka kif fl-2026 Gvern Laburista se jkompli investi fl-ambjent naturali kif diġà qed jagħmel permezz ta' riabilitazzjoni tal-Blue Lagoon u l-ispazji miftuħa fosthom bl-akbar parks f'pajjiżna f'Manuel Island, il-White Rocks, Fort Campbell u magħhom jingħaqad Forti Tinje. Id-Deputat Prim-Ministru qal li t-teknoloġija tibqodda li qed tiddefinixxi l-ħajja ta' kulħadd mhux lanqas l-industrija turistika. Qal kif Malta mixja fit-triq tal-innovazzjoni b'sistemi online li jiffaċilitaw it-turiżmu ta' kwalità. Dan fil-waqt li l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu qed timplementa għodod diġitali li qed jgħinhom jimmaniġġjaw ħidmiethom fit-turiżmu u jiġu stabbiliti miri ġodda. Burge aċċenna li rridu npoġġu isem Malta fil-qalba tat-turiżmu internazzjonali u li nikkollaboraw ma' mijiet ta' pajjiżi ġodda. Din il-mira mhux se ddum ma tintlaħaq hekk kif ix-xhur li ġejjin Malta se tospita s-Summit Globali tat-Turiżmu Dinji u tal-Kunsill tat-Turiżmu.